so fragile and frail. L-4 filgħodu, Alexia Kassar għal-ħabta ta' 7:15 kellha t-tieni wild tagħha, iċkejken Julian. Ftit biss qabel Alexia flimkien ma' żewġha Jesmond kienu għadhom fil-karozza. Fis-7:20 il-koppja kienet fi triqta lejn l-isptar, iżda aktar ma beda jgħaddi l-ħin, it-traffiku fl-inħawi tal-Marsa aktar beda jiżdied. F'intervista ma' dan l-istazzjon, Jesmond Kassar qal li dak il-ħin kif ra li traffiku beda jiżdied u li anke l-uġieħ ta' Alexia beda jiżdied, ħaseb f'toroq oħra minn fejn seta' jgħaddi. Iżda kif wasal fi triq Garibaldi sab it-traffiku wieqaf u spiċċa biex baqa' sejjer lejn in-naħa tal-qasam industrijali tal-Marsa. Sfortunatament anke hemm it-traffiku kien wieqaf. Bad minn hemm bad ċepp tal-ambulanza. Minn tal-ambulanza għal-weħan batu l-eskorta. L-ambulanza ta' metna għamma ġiet naħseb ma' qabdet fit-trafik u hekk. L-eskorta wasal wieħed minnhom. Panikja għala miskin ukoll. U għalli jekk irid immorru. Ftit tal-minuti wara kompla jispjega Jesmond wasal pulizija ieħor, is-Surġent Maġġur Dunstan Camilleri, li skorta lil koppja li l-karozza tagħha kienet qed tiġi misjuqa mill-kuntistabbli Simon Xkembri. Fit-triq huma sabu jistennihom pulizija ieħor mit-taqsima ta' traffiku, is-Surġent Norman Xwireb, li kompla jgħin lil kollegi tiegħu jeskortaw lil mara u r-raġel tagħha lejn l-isptar. Wasanna l-isptar. Nsibu tal-emerġenza tiġa barra bl-istriċer u kollox. Fajnija fuq l-istriċer. Kif wasanna l-emerġenza jixtrat weħeda kollox weħeda. Għax il-midwife kien għadha ma ġiet. Alexia u Jesmond spjegaw ukoll li l-4 stess huma ltaqgħu ma' 3 pulizija li għenuhom u anke dawn setgħu jaraw l-iċkejken Julian. Min-naħa tagħha Alexia ringrazzjat li 3 uffiċjali tal-pulizija talli għenuha tasal l-isptar fil-ħin. It-tifel ieħor Juan ħin kollu jgħidli Julian, ħin kollu jsemmu Julian. Ngħidlu għax kien ħajtwilet fil-karozza, fil-verità hekk kien ħajġri kieku ma ġewx il-pulizija. Għax ma konniex naslu l-isptar. Dan l-istazzjon intervista anke li 3 uffiċjali tal-pulizija li appellaw sabiex il-pubbliku ma jħares lejhom b'mod negattiv għaliex jagħtu ċitazzjonijiet għaliex huma qegħdin hemm biex jgħinu u jgħallmu lill-pubbliku. Wara kollox xogħolhom hu li jassiguraw li t-toroq ikunu siguri għal kulħadd, kif fil-fatt ġara f'dan il-każ. Is-Surġent Maġġur Dunstan Camilleri qal li kemm ilu membru fit-taqsima ta' traffiku fih dan il-korp tal-pulizija qatt f'26 sena ma ltaqa' ma' sitwazzjoni simili.